Għalfej turtak il-kelma influencers. Anka semmi, għax naf li tant kemm hemm judgment fuq li anka xin jarawha miktuba, boom, attakki. Turtani ħafna Aħna fuq il-Patreon influencer jew ktibna? Le, kteb content creator, jara. Lissa ħarġet tal-Patreon, ġirmax. Għarre. Imma għalfej turtak influencer. Għax influencers ilhom minn dejjem, iġifieri inti influencer x'inhu? Illum il-ġurnata sirna nisimgħu l-kelma influencer u ngħidu influencer dik li tagħmel marketing u teleshopping fuq Instagram. Per eżempju, għalfej għax inti meta inti jkollok volum ta' nies jarawk, ovvjament jikkuntattjawk brands li jien ngħidha li huma brands li vera nissapportja, vera nkun inħobb u vera nipprovhom qabel ma nirriklamhom u dawn l-affarijiet bħal possibilment l-sponsors tagħmel inti vera tkun temmen fihom. Però hija inti li trid tarek inti tinfluwenza xruħek mill-affarijiet tajbin li inti tisma', ġifieri jista' jkun illi influencer tkun l-ħabba tiegħek ix-xogħol. Li ġiet qalt li kemm tiġini xali sabiħ jiena llum sipo ġini lix whatever it could be anything. U influencers ilhom minn żmien Marilyn Monroe qed insemmu anka meta konna naraw l-news, meta kont żgħira kont nara jkunu jilbsu xi suit u whatever, ġifieri dawn l-affarijiet ilhom. It is not just the influencer culture li hawn illum. Inti li kollok brand ambassadors jinnaf anka pereżempju kellek il-Camus sigaret pereżempju. Eżatt, minn dejjem kienet. Dejjem kienet. Però isa bla dubju dal-aħħar l-idea ta' influencer. Saret moda sa' u hemm ċertu settur ta' soċjetà li għal ċertu smerija, nkun sinċir, jiena ikun ġilli nisma' kelma influencer u nkun ftit apprensiv fuq għal-ħaġa. U speċta tajb li wieħed jistaqsi għalfejn, speċta inti taħseb li hemm nies li huma influencers li speċta m'għandhomx l-aqwa valuri u forsi għalek. Imma jina lek id-dejjaqni għax din il-kelma qisha tfajt il-kulħadd ġo basket. Isnina minix tamara jien influencer. U ċikka mhix Danita ħansemmija xabba tiegħi. Influencer, aħna maħniex meħla mos, taf kif ġifieri ma tax titfal kulħadd bħal minn hawn tobba tajbin, hawn tobba ħżiena, hawn teachers tajbin, teachers. Ix-xilja tiegħek jew l-istarrija tiegħek hija li hemm ċertu influencers fil-kategorija ta' influencers li taw reputazzjoni ħażina lill-influencers mal-popolazzjoni ġenerali. Jista' jkun, però jien naħseb iktar importanti minn hekk għandu jkun il-viewer. Jiġifieri inti, x'interessak? Inti minn se tiġi tifollowja li Ġon ħatara l-affarijiet li ħanajdlek fuq ta' tfal u poti training u affarijiet għax forsi lek ma jinteressakx, imma forsi xagħti ieħor jinteressah. Jien naħseb iktar dak li jkun li qed jara għandu jkollu dik il-maturità lil min qed issegwi. Jekk inti mhux qed jagħmellek mhux qed titik valuri għalik dik il-ġurnata l min qed issegwi, għandek unfollow button kbira daqshekk tiffollowjax. Jiena nagħmel hekk ukoll. Dejta li speċi għandek xi ftit inkwiet fuq il-parti li għadna tal-influencers. Le, mux inkwiet. Jien ma nkunx nixtieq. Illi, għax il-content creators huma kollha differenti u kollha għandhom nix partikolari tagħhom. Insemmilek ftit, pereżempju. Jekk xi ħadd irid jiffollowja. Instagram number 1 mhuwiex fejn ġast ħassib il-ħwejjeġ u l-prodotti tax-xar u l-affarijiet. Ħassib nisa tal-ġen. Nisa ovvjament għax nfollow ħafna nisa. Illi vera għatu valuri sbieħ tal-ħajja, tinsemmi per eżempju Lorinda, li iva hija content creator taħdem mal-brands, però tgħix ħajjita u tagħti eżempji sbieħ fuq li għandha it-tifel tagħha li għandu a disorder per eżempju li ilu minn kien żgħir. Din fil-ħin tal-ġurnata tagħha iva sakemmi forsi anka xorta taħdem mal-brands għaliex għandha il-following. Tijet torik li m'għandekx għalfejn taqda għaddi kella cancer per eżempju waqt li kienet minna pregnant jew kella li t-tifel iż-żgħir. Għaddit minn ħafna u li vera persuna tinspirani immens, ġifieri tallimni ħafna fuq il-ħajja, ġieli neqret jiena pereżempju nara lira ngħid jiena. U għandu valuri dak it-tifel ġifieri l-belħek jekk il-page tagħha. Danita ħabba tiegħi, jekk titħaq daħqa idħol ara ġifieri ġdi ikolla Danita. Maltija and the Yorkie. Tkun titħaq. It's something positive, you know, we don't always need these negative vibes. Qed nipprova naħseb xi ħadd pereżempju jagħti eżempju, Sephora pereżempju, Diagonda għandha tifel għandu dan fakruni autistic.
u tfihem il-ħajja xi tfisser meta jkollok it-tifel b'dak forsi li rad żvantaġġi u vantaġġi u milux għaddiet minn domestika violenza wkoll qasmita wkoll dak kollox qed jgħin nemmen jien meta taqsam jien nemmen li tkun qed tgħin. Mela tlaqna.